tkompli is-saga u jizdidu l-intriċi marbuta ma' membri tal-gvern laburista tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat. Wara li membru parlamentari u Golden Boy ta' Muscat Konrad Mizzi għatta l-lejl ta' bejn it u l-erba arrestat fil-binja ta' taqsima ta', ta reati finanzjarji fil hamrun l-erba kmini fil odu l-ex Chief of Staff ta' Muscat u koll inġabar mir residenza tijaw fil-melliħa u t fl fil-istess binja biex inżamm il-pulizija għall-interrogazzjoni mitzin ħeles l-erba għal-ħabta tal-erba u nofsta għara nofsinar. Intan taktar kmini wara għara disa fil fil-odu waslu l-avokati Edward Gatt u Mark Vassallo li għet jassistu li l-xkembri. Fil-wakt li aktar tard għadderu daħlinu koll l-avokat ġan Paul Samut u l-ex-magistrat Karil Peralta li għet jassistu li l-konrid mitzi. Rapporti li ħarġu matul il-jum indikaw li l-aktar żewġ personi li kienu qrib ta' Joseph Muscat fi snin li kien prim ministru kienu qed jiġu interrogati dwar messaġġi suspettużi li kellhom mal-imprenditur Jorgen Fenek li bħalissa qed jiffaċċja akkużi ta' kompliċità fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Karwana Galizia. Karwana Galizja kienet zvelat li Mitzi u Xkembri kellom arranġament li jirċivu 5.000 euro kull wieħed kull jum fil-kumpanijie sigriti taħħom fil-Panama, Hernville u Tilgate, mil-kumpanija 17 Black. Wara l-inqatlet Karwana Galizja sar maruf baħt li sit ta' 17 Black u li għallura kellu jaddil flejjes li l-Mitzi u Xkembri ma kienħat għajr Jürgen Fenek. A parti dan la legat tixħim mitzi u xkembri kellum arranġament iħor ma fenek. Wieħed marbut mal windfarms fil Montenegro. Awnek, fenek xtara kumpanija fis Seychelles li imbat intużad biex jinxtraw isma f fuq l oljiet ta' mozura fil Balkani. Fenek ħareċ 2.9 miljon euro għal dawn l-isma li ftit ġranet wara inxtraw mill-Lene Malta flus il-poplu Malti għal 10.3 miljoni. Il-kumpanija 17 Black daħlet għawn u u kella tkuni li titrasferixi flejes li l-żewġ kumpaniji oħra. Is-Sidin, Conrad Mitzi u Keith Schembri. B'kollox kellom idaħlu ma' zewċ miljon dollaru iħor kull wieħed fis sena minn dan il-proġett. Intant fl-isfond ta' dan kollu skit totali minn l-avukati ta' Keith Schembri, Mark Vassallo u Edward Gatt, u ma' uħerġin mill-FCID. Din rabta mal